L-interrogazzjoni tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat mill-Pulizija ffukat fuq il-kontenut ta' group chat li kienet tinkludi l-istess Muscat, l-eks Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u l-imprenditur Jorgen Fenech, l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Gazzetta Malta Today tirrapporta li wara l-arrest tiegħu f'Novembru li għadda, Jorgen Fenech qal lill-investigaturi li Muscat kien staqsih jekk Keith Schembri kienx jissemma fir-recordings li għamel il-middleman Melvin Tewma. Il-Gazzetta tkompli li din il-group chat kienet elevata mill-smartphone ta' Jorgen Fenech u l-kontenut ta' dawn iċ-chats jindikaw livell ta' rubija bejn it-tlieta li huma. Fi kliem sempliċi, dawn ma kienux konverzazzjonijiet bejn żewġ persuni, iżda fi grupp fejn kulħadd ikun qed jara dak kollu li jinkiteb. Mistoqsi mill-Malta Today dwar dawn iċ-chats, Muscat qal li mhux se jikkummenta dwar dak li qed tassumi l-Gazzetta li staqsewh il-Pulizija. Irrepeta wkoll il-parir li kellu mingħand is-servizzi tas-sigurtà biex iżomm il-komunikazzjonijiet li kellu ma' Jorgen Fenech fuq livell normali sabiex ma jqanqalx suspetti. Ir-rabtiet kummerċjali moħbija bejn Fenech u Keith Schembri bdew ħerġin tul dawn l-aħħar snin. L-ewwel fl-2016 meta sar magħruf li l-kumpanija fil-Panama Tailgate kienet ta' Keith Schembri u mbagħad f'Novembru tal-2018 meta sar magħruf li l-kumpanija 17 Black kienet ta' Jorgen Fenech. U l-miljuni li kellhom jgħaddu minn kumpanija għall-oħra permezz ta' deals korrotti bħal proġett tal-Wind Farms f'Mosura fil-Montenegro kixfu relazzjoni kummerċjali bejn Schembri u Fenech. Jorgen Fenech qed jallega lejn il-bidu tas-sena li għaddiet, Joseph Muscat tkellem miegħu darbtejn dwar Melvin Tewma u jekk jissemmix Keith Schembri. L-ewwel darba fil-famuż parti fil-Kirgenti meta taħ żewġ fliexken imbit Petrus bħala rigal feluq sninu u darb'oħra meta ssejjaħ f'Kastilja għal laqgħa mal-istess Muscat u Keith Schembri. Iżda Muscat qed jiġħad li saret din il-laqgħa f'Kastilja. Fenech ikompli li fħin minnhom Muscat kien wissieħ li l-Pulizija se jkollha tagħmel rejd fuq Melvin Tewma rigward ħasil ta' flus minħabba pressjoni minn barra. Bir-recordings l-istess Melvin Tewma kien jaf li se ssir rejd fuqu u fihom jissemma l-eks Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajer bħala s-sors ta' din l-informazzjoni.